L-għodwa tajba. Illum 17 ta' April, ħamis ix-xirka, nagħtu bidu għat-tridu tal-Għid, 3 ijiem li matulhom infakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu sa ma niċċelebraw il-qawmien tiegħu mill-mewt fl-Għid il-Kbir. Nilqakom għall-quddiesa tal-Griżma mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Din hija l-unika quddiesa li tiġi ċċelebrata f'ħamis ix-xirka filgħodu u matula is-saċerdoti djoċeżani u reliġjużi kollha iġeddu l-wegħdiet tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Matul din il-quddiesa, l-Arċisqof ibierek iż-żjud li ser jintużaw fis-sagramenti matul is-sena.
Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu tijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarlalla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġelu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdieni bl-Ispirtu Santu u għamiltu il-Messija u l-Mulej. Fil-ħina tiegħek għamel li aħna li għandna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. L-Ispirtu ta' Sid il-Mulej fuqi, għax il-Mulej konsagrani, biex inwassal il-bxarat tajba lil-fqajrin, bat nindewwi l-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion, natihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-vistu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbierek mill-Mulej. Verbum Domini. Ittiba tal-Mulej, irrid dejjem nanni. Ittiba tal-Mulej, irrid dejjem nanni. Sibt lil David għaddejt Biżejt imqaddes tiegħek liktu, tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu qalbi tiegħek. Ittiba tal-Mulej, irrid dejjem Ikunu l-fedelta u t-tiba tiegħi, bismiet is-saħħaħ il-qawwa tiegħu, u jsejjaħ li int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Grazzja lilkom u sliem minn Ġesu Kristu, ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja, lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li jagħmilna saltna assissin għal Alla tiegħu u missieru. Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem ammen. Arawh ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh u koll dawk li kienu nifduh u r-razzes kollha tal-art jibdew ħabtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, ammen. Jiena huwa l-alfa u l-omega, jgħid il-Mulej Alla li hu u li kien
u li jagħti irid jiġi dak li jista' kollox. Verbum Domini. Nqumu bil-wieqfa. Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir lila Kristu. L-Ispiritu tal-Mulej fuqi, batni nwassal il-bxara tajba lil-fajri. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Eżajija l-profeta. Fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani. Batni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxarat tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Irrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġala l-ktieb taħlura lil qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom: din il-kidba seħħet illum, intom u tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej. U jaqra l-ktib ta' Eżajija Ġesu ifakkarna li llum qegħdin niċċelebraw l-inizjattiva ta' Alla. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi. Għax hu ikkonsagrani. Batni. Il-Mulej jaraf l-inizjattiva
tal-missier u jallimna wkoll nilqgħu bil-ferħ u bi gratitudni kbira l-inizjattiva ta' Alla f'ħajjitna. Kif tinsisti litra lil-Lut ikun bluha li tuħu fiqek il-ministeru mingħajr min timsejjaħ. Imma l-koll kemm aħna nafu li s-sejħa kienet u tibqa' misteru. Għaliex lili u għaliex għadni fil-ministeru. Nibqgħu fil-ministeru sakemm narfu li l-ministeru mhix dekorazzjoni u lanqas titlu ta' ġieħ imma hija sejħa li tirrikjedi minna risposta kuljum. Sejħa li tirrikjedi wkoll gratitudni kbira waqt li nilqgħu id-deċiżjoni tal-mulej li jikkonsagrana għalih. Il-ħajja tagħna tat-talb lilqajna bi stil ta' ħajja u b'dover fis-sem il-Knisja fid-djakonat trid tkun is-sinsla ta' risposta tagħna. Jekk aħna nibqgħu maqudin miegħu fit-talb, b'mod speċjali fit-talba tal-Knisja, aħna nkunu qegħdin nikkonfermaw l-għażla tiegħu li jikkonsagrana. Ejjew nitolbu li aħna narfu din is-sejħa, nilqgħuha b'umiltà u nitolbu li nkunu fidili għar-rigal hekk kbir. It-tieni ħaġa li jagħmel Ġesu huwa li jiddikjara lilu nnifsu bħala il-mibgħut, l-Apostlu. Mibgħut lill-poplu biex iħabbar il-ħelsien, iwassal il-bxara tajba, id-dawl mill-ġdid lill-omja, irott il-ħelsien lill-maħqurin, ixxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Qegħdin f'din il-Knisja li bir-rieda tal-Papa Franġisku hija Knisja ġubilari. Knisja li fiha l-poplu ta' Alla jilqa' d-don tal-maħfra u l-ħelsien mit-tpattija kollha ta' dnubietu. U llum aħna bħala saċerdoti waqt li nġeddu il-wedid tagħna nilqgħu wkoll l-indulġenza li l-Knisja toffri f'din is-sena tal-grazzja. Imma aħna mibgħuda biex inkunu xandara ta' din il-grazzja tal-mulej. Bagħtni nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Mhix kwistjoni ta' dak li nagħmel, imma ta' dak li jien. Nistaqsu lilna nfusna l-aħwa, jekk bi kliemna, bl-emil tagħna, bil-mod kif nitrattaw lil xulxin. Aħniex inkunu ħabbara tal-ħelsien. Dawk li nwasslu il-bxara tajba u d-dawl lill-omja. Jekk l-emil tagħna huwiex emil li jagħti ħelsien u grazzja. Għaliex il-mulej li sejħinna biex ngħixu u nkunu parti mill-konsagrazzjoni tiegħu qed jafdalna wkoll il-missjoni li nkunu parti minn dak li kienu għal-poplu tiegħu. L-Ispirtu tal-mulej fuqi ikkonsagrani, batni.
Il-mulej Ġesu iwettaq dan il-kliem fl-ambjent fejn trabba. Kienu jafu minnu l-oriġini umli tiegħu, kif ngħidu bil-Malti ir-razza u r-radika. U allura l-inizjattiva tal-mulej tiddi b'qawwa ikbar fl-ambjent fejn trabba u fl-istess ħin issir skandlu. Anke sejħa tagħna għal min jafna taf tkun skandlu. Ammirazzjoni kif lilu u mhux lil. Għaliex? U niftakru fil-kelma tal-Appostu missierna. Alla jażel id-dajfin biex juri biċ-ċar il-qawwa tiegħu. U llum aħna nilqgħu il-missjoni tagħna b'ferħ u bi gratitudni. U għal-mument ukoll li nilqgħu id-djufija tagħna mhux biex nistabru imma biex nifmu li l-qawwa li tagħna mhux għall-merti tagħna imma għall-ħniena tiegħu. Bħalma ngħidu, mhux għall-merti tagħna imma l-ħniena tiegħek. U llum din il-kidba seħ. Aħna nibdew it-tiġdid tal-Knisja bil-konsagrazzjoni ta' żjud li huma ta' saħħa, ta' dawl, ta' faraġ, ta' fejqan u ta' konsagrazzjoni għal poplu qaddis ta' Alla. Illum f'din il-liturġija tal-Griżma il-Knisja tibda tiġġedded. Bħalma nixtiequ nitolbu li tiġġedded l-istedina tal-mulej għal ħaddiema fl-għalqa tiegħu u li din tiġġedded fost il-poplu qaddis ta' Alla. Illum huwa ġurnata speċjali, hija ġurnata speċjali li fiha bir-raġun nitolbu għal vokazzjonijiet saċerdotali. Mhux biss kwistjoni ta' bżonn, imma ta' talba lil mulej li jrid irħares, iwettaq u jmantni il-merħla tiegħu. Nitolbuh ukoll biex iżjud li aħna sen waslu lil poplu tiegħu biex jewqawwuh fil-katekumeni, biex ifarġuh bid-dilka tal-morda, biex jikkonsagraw biż-żejt tal-Griżma, iżjud li nwaslu lil poplu tiegħu iwaslu wkoll l-Ispirtu qaddis tiegħu. U nitolbuh ukoll li aħna nkunu strumenti tal-ħniena tiegħu. Bħalma rajna bil-qari mill-Apokalissi huwa ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu u missieru. Lilu glorja u seta għal dejjem ta' dejjem.
U li di eżist ta' kull sena bħallum, issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-mulej Ġesu ta' sem is-saċerdozju tiegħu lill-apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira. Tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmir qaddis li tgħallmu imqanqli mhux mir-reba għal ġid iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom uliedi Eżis itolbu għall-presbiteri tagħkom biex il-mulej ixerret fuqhom bil-kotra l-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwasslukom għandu li hu l-għajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu ilqa' talb tagħna. U itolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku għafdat lili fiċ-ċokon tiegħi u nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis, ir-raj tajjeb, li mallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu ilqa' talb tagħna. Il-mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u lajjon walla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Amen.
This is the offering, the oil of the sick. U Alla missier ta' kull faraċ intrit li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tiba tiegħek għati widen għat-talb tal-fidi. Ibat mis-sema lid-difensur, l-ispirtu għaddis tiegħek, fuq dan iż-żejt, li inti oġbok tnislu mis-siġar, għas-saħħa tal-bniedem. Xeret fuqu barka għaddisa tijak, biex daw kolla li jindilku bieħ ikollhom il-ħarsin fil-ġisem u fil-ruħ u jeħilsu minn kull tbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt għaddis tijek, fisem Ġesu Kristu sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Din l-offerta taż-żejt tal-katekumeni. U Alla qawwa u ħarsin tal-poplu tiegħek, birek dan iż-żejt li ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu tweli ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħienja fiha. Bi Kristu sidna. Dini l-offerta taż-żejt tal-Griżma. Il-roddu ħajr Ħuti eżis nitolbu lill-Alla l-missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-Griżma u biex dawk li jindilku biha minn barra jħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla.
U Alla li għamiltinna s-sagramenti u tajtna l-ħajja. Aħna nroddulek ħajra t-tiba tiegħek li ma bħala. Għax inti fil-patt il-qadim rid li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis. U fil-milja ta' żminijiet oġbok turina b'mod tal-għaġeb it-tifsira sħiħa tiegħu f'ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna. U wara li salva lil bniedem bil-misteru tal-għajd, mela l-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu u b'għaġeb kbir għanija b'uffiċċji qaddisa biex biha jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru qaddis tal-Grisma inti tqassam il-għana tal-grazzi tiegħek lil-bnedmin. Hekk li wliedek imwielda mill-ġdid bil-ħasil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu u jieħdu sehem mill-uffiċċju tiegħu ta' profeta, assis u sultan. Nitolbuk għalhekk mulej biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejjaħ u żjud issirilna sagrament tal-barka tiegħek. Xerred bil-kotra d-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-Grisma. Żejjen bid-dija tal-Qdusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fihom il-barka dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox, bil-misteru ta' dan iż-żejt ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa meta inti fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu fl-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
eżis aħna u nroddu ħajl l-Alla, għal grazzi li għatina bizzejt li għadna kem berikna u konsagrajna. U nifiruħu kol bid-don tas saċerdozju ministerjali li oġbu jagħti lill-Knisja. Ejjew b'fiduċja ta' wlied, inresu quddiemu t-talb tagħna biex il-poplu ta' Alla isib kull għajnuna meħtieġa fit-triq tal-perfezzjoni fuq din l-art. Għal-Knisja kollha mxerda mad-dinja biex tkun sinjal ta' mħabba u ta' tama għal-bnedmin kollha, l-aktar fost dawk li jbatu fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Għal-Papa Franġisku u għall-Isqof tagħna Charles u għall-isfijiet kollha biex bl-erf li ġej minn Alla bil-kelma u bl-eżempju ikunu xhieda ta' Kristu li ġie biex jaqdi bl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għas-saċerdoti kollha djoċeżani u reliġjużi biex imqanqlin mill-imħabba kbira ta' Alla u mill-grazzja tiegħu li rċevew fl-ordinazzjoni tagħhom ikunu għal kulħadd ta' ħbar tajba ta' mħabba, ħniena, tama u kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus kollha tad-dinja biex iħallu lill-Ispirtu ta' Alla jdawwalhom fit-tmexxija tal-popli avdati fir-responsabilità tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li Alla qed isejjaħ biex jimxu warajh u jagħtu ħajjithom lilu fil-poplu tiegħu fis-saċerdozju biex iwieġbu b'ġenerożità u b'entużjażmu għas-sejħat tiegħu f'kull ħin ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex iktar u iktar matul dawn il-jiem qaddisa nilqgħu il-grazzi li Alla jagħtina bis-sagramenti tiegħu minn idejn il-Knisja b'qalb miftuħa u bratt ta' ħajr. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla għajn tal-ena u tal-Qudusija tagħna, ilqa' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bibnek Ġesu il-Qassis il-kbir tal-Patt il-ġdid, midluk minnek bl-Ispirtu Santu u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi u wettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lil-libnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna lis-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjem saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu, jażel lil xi wħud u bitqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem, fl-ikla tal-għajt li jħejju għal ulidek. Imexxu bl-imħabba il-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek inxerta mad-dinja kollha bid-daqqa fl-imħabba flimkien ma' Papa Franġisku, Maris Ottana Charles, Maris Joseph li et Ġenu, Maris George, Maris Joseph Alessandro, miei għaldej tija minajr Maris Holy, u mal-ministri tija kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arustaħa San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għammeli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. All right. Thank you. Bil-ġisem qudiem ta' Kristu. Bil-ġisem qudiem ta' Kristu.
nitolbu.
Fiċ-ċokontana nitolbuk u Alla l-tista kollox biex aħna li ġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistoqilna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ippermettu li nawgura li l-uħut mill-laħwa tagħna li dis-sena jgħalqu 10 snin saċerdoti. Patri Bertrand Vella Capuccin, Don Carlo Calleja, Don Christopher Ellul u Don Mark Joseph Zammit. Uħut minna għalqu 25 sena saċerdoti. Patri Hector Attart, MSSP, Patri Adriana Attart, Teresian, Patri Pier Desira, Agostinian, Patri Patrick Magro, Ġiżwita, Patri Josef Xiberras, Agostinian, Don John Muscat u Don Mark Sultana. Uħut minna għalqu 50 sena saċerdoti. Qed jiċċelebraw il-ġublew tad-deb, l-oħrajn tal-fidda. Patri Salvino Caruana, Agostinian, Patri Paul Ketkuti, Ġiżwita, Patri Victor Mallija, Teresian, Patri Carmelo Sacco, Salesian, Patri Alfred Sacco, Salesian, Patri Francis Zammit, Salesian, Don Reifel De Martino, Don Juan Farrugia, Don Daniel Farrugia. U meta għandna numru sabiħ minna li għalqu 60 sena saċerdoti, il-ġublew ta' Diamanti, Monsignor Giuseppe Brincat, Monsignor Joseph Buġeja, Patri Samuel Abela Carmelitan, Patri Emanuel Adami, MSSP, Patri Norbert Bonavia, MSSP, Patri Vincent Magro, MSSP, Patri Konstantino Mamo, Dominican, Patri Bernard Mangion, MSSP, Patri Guido Micallef, Carmelitan, Patri Eliseu Parascandolo, Teresian, Patri Ugolin Scerri, Franciscan Conventuali, Don Luigi Agius, Don Carmelo Farrugia, Don Salvino Vella. Patri Odinius Jomintov dis-sena jala 70 sena saċerdot. U Patri Giulio Bonnici Agostinian dis-sena jala 75 sena saċerdot. Nifirħulhom il-dawn l-aħwa u nitolbu ħafna għalihom. L-aħwa nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet. ċelebrajna ħafna annijiet immemmu koll anno zero meta l-mulej se jaħlek. Dak huwa importanti nitolbu li konna diversi minnhom. L-aħweżis aħna għadna kif berikna iż-żejt tal-grisma tal-katekumeni u tal-morda biex jidher iżjed il-misteru tal-Knisja bħala sagrament ta' Kristu li qaddes il-ħajja ta' ħutu. Issa se jiġu avdati fidejkom eżis presbiteri biex permezz tal-ministeru tagħkom tinżel tagħmmar fuq din min jindilek bihom il-grazzja t'Alla li ssaħħaħ u tagħti l-ħajja. Minħabba li huma sinjali tal-grazzja ta' Alla, ħudu ħsieb li dawn iż-żjud jiġu miżmuma u mħarsa b'qima speċjali. Jalla kull ma jiġi midluk bihom jiddi bl-istess qdusija ta' Alla li b'mod tal-għaġeb tal-imħabba tiegħu ried li fis-sinjali sagramentali jiġġeddu b'mod mistiku il-ġrajiet tal-istorja tas-salvazzjoni. Irroddu
ħajr lill-Alla. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnu natana f'isem il-mulej. U l-barka ta' Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' ma'kom dejjem. Is-saċerdoti li mhux se jiġbru żjud mingħand Monsinjur Arċisqof. L-oħrajn il-kappellani dawk li qed jiġbruhom f'isimhom jekk jogħġobkom oqgħodu bil-qiegħda sakemm tinżel purċissjoni ħalli mbagħad titilgħu tieħdu żjud. Grazzi. Naslu fit-tmiem il-qudiesa ta' dalgħodu mill-konkatedral ta' San Ġwan.
Il-lejla fis-6 ta' filgħaxija l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi t-tifkira solenni tal-ikla tal-mulej fejn se jaħsel riġlejn ta' qatt ta' persuni. Fit-tmiem il-quddiesa se jkun hemm ħin qasir ta' adorazzjoni quddiem l-artal ta' repożizzjoni. Din iċ-ċelebrazzjoni se tixxandar fuq TVM. Inħeġġukom ukoll sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' tridu tal-Eid fil-parroċċi. Żur il-website randan.knisja.mt għal riflessjonijiet, talb u riżorsi għal dan iż-żmien kif ukoll biex tkun tista' tieħu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-parroċċa tiegħek jew f'parroċċi oħra. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.